L-Università ta' Malta hija involuta f'riċerka b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Palermo fil-qasam tal-immunoterapija tal-kanċer għall-annimali domestiċi, b'mod partikolari l-klieb. Permezz ta' dan l-istudju li ilu għaddej sentejn li għadu mhuwiex konkluż u li s'issa kien ta' suċċess fuq ġurdien biss, ix-xjentisti huma ottimisti li b'żewġ dożi tal-immunoterapija il-klieb ikunu kkurati. L-immunoterapija hija terapija alternattiva għal kemoterapija u radioterapija li s'issa f'pajjiżna ma tingħatax lill-annimali meta ma jkunx possibbli li t-tumur jitneħħa b'operazzjoni peress li l-kanċer ikun infirex. Kif issrilna aħjar il-professur Pierre Schembri Wismayer li qed imexxi r-riċerka. F'dawk il-każijiet, aħna nistgħu noffru dil-tip ta' immunoterapija li hija tip ta' trattament li bażikament juża s-sistema tal-ġisem naturali li jġielet kontra kemm l-infections u kemm kontra t-tumuri biex jattakka t-tumur. U dik li qed nofru kif qed tgħid inti stess huwa tip ta' trial, jiġifieri m'hemm l-ebda garanzija, imma mir-riċerka li saret dan fl-università s'issa jidher li hemm possibilità li jkun jista' jgħin. Mill-istudju li sar s'issa kien innotat li l-immunoterapija għenet tiddiżintegra l-biċċa l-kbira tat-tumur u żżid il-provista tad-demm fit-tumur li waslet biex il-ġurdien fiq mit-tumur inoperabbli. Ir-riċerkaturi involuti fl-istudju jinkludu numru ta' studenti gradwati u undergraduates tal-Università ta' Malta li ippreparaw it-tilqima kontra t-tumuri minn tumuri fl-annimali domestiċi stess. Il-professur Schembri Wismayer appella l-istudien tal-klieb li għandhom kanċer inoperabbli biex jisaqsu lill-veterinarji tagħhom għal dan il-vaċċin li peress li għadu fi stadju ta' prova qed jingħata b'xejn. Fid-dawn l-alternattiva għal dawn il-klieb hija li jitraqdu jew jitħallew imutu waħedhom fi ftit żmien. Il-professur stqar li permezz ta' żewġ vaċċini li ngħataw fi żmien ġimgħa mhux biss tista' ssalva lill-kelb iżda tista' tgħin ir-riċerkaturi jiksbu iktar riżultati sinifikattivi.